Is-sena li għaddiet il-vapuri tal-Gozo Channel żiedu b'aktar minn 7% l-att ta' karozzi u passiġġieri li ġarrew bejn Malta u Għawdex, bil-konsegwenza li l-kumpanija żiedet il-vjaġġi b'aktar minn 1090 vjaġġ f'sena waħda. Fil-fatt, ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul is-sena li għaddiet it-tliet vapuri tal-kumpanija ġerrew aktar minn 5 miljun u 700,000 passiġġier. Iċ-ċifri tal-NSO juru li ż-żieda fil-passiġġieri waslet ukoll biex matul is-sena li għaddiet il-vapuri tal-Gozo Channel għamlu total ta' 23,619 vjaġġ. Din kienet tfisser żieda ta' kważi 5% jew 1090 vjaġġ meta mqabbel mal-2017. Bejniethom dawn ġarrew kważi 1,660,000 karozza, kważi 116,000 vettura aktar mill-2017. L-NSO qal li din kienet tfisser ukoll żieda ta' 7.5%. Pasnin ta' qabel qawwissu baqa' l-aktar xarbieżel għall-kumpanija bil-gżira ta' Tletolijiet tibqa' destinazzjoni popolari mal-Maltin u turisti fl-aqwa tal-btajjel tas-sajf. L-NSO qal li l-aktar jinbiżla fil-port taċ-Ċirkewwa kienu l-ġimgħa u s-Sibt, filwaqt li fl-Inġa Għawdex kienu s-Sibt u l-Ħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.